Seba persuni, fosthom tifel ta' 5 snin, spiċċaw l-Isptar Mater Dei wara li kienu involuti f'inċident ta' traffiku bejn 3 karozzi. Kien kmien il-ħadd fil-għodwa ħabta ta' 8:30 meta x-xena fi triq Burmarrad fil-Mosta kienet waħda kera ħafna. L-impatt tant kien qawwi li l-magna ta' waħda mill-vetturi spiċċat f'nofs triq. Spika wkoll it-tifrik ta' partijiet differenti tal-vetturi tul it-triq flimkien ma' ħwejjeġ u żraben tal-vittmi. Starriċ preliminari wera li seħħ impatt bejn vettura ta' tip Peugeot 306 misjuqa minn raġel ta' 39 sena minn Ħaddingli u vettura ta' tip Toyota Starlet misjuqa minn żagħżugħ ta' 27 sena mill-Mosta. Flimkien ma' xufier fit-Toyota Starlet kien hemm żewġ tfajliet ta' 24 u 26 sena u ġuvni ta' 26 sena, it-tlieta li huma mill-Mosta. Kien sekondi wara l-impatt li vettura ta' tip Toyota Corolla sfatt mill-quta wkoll. Il-karozza kienet qed tinstaq minn żagħżugħ ta' 24 sena mill-Mosta u passiġġier miegħu kien hemm miċkejken ta' 5 snin. 2 mix-xufiera kellhom jinħarġu mill-karozzi bl-għajnuna ta' membri tal-Protezzjoni Ċivili. Fuq il-post assistew ukoll l-ambulanzi b'tim mediku mill-emerġenza immexxi minn Dr. Michael Spiteri u Dr. Jonathan Joslin. Aktar tard il-persuni kollha li kien hemm fit-Toyota Starlet u x-xufier tal-Peugeot ġew iċċertifikati li qed isofru minn ġrieħi gravi, filwaqt li x-xufier tat-Toyota Corolla u t-tifel ta' 5 snin ġew iċċertifikati li qed isofru minn ġrieħi ħfief. Għal xi ħin it-triq kienet magħluqa għat-traffiku.